Il-ħajja dejjem mixja, qatt ma tieqaf. U din il-mixja iġġib magħha bidliet. U huma dawn il-bidliet li jgħinuni biex nagħmel dak il-pass il quddiem biex nikber ftit ieħor, kemm fil-mod kif inħares, kif ukoll kif ngħix il-ħajja. Il-qawl Malti jgħid kull bidu għandu it-tmiem. Xejn ma hu dejjimi. Meta xi ħaġa tintemm, jista' jkun li inħoss qafsa ta' qalb għax issa għadda kollox. Imma fl-istess waqt għandi nkun grat li għaddejt minn dik l-esperjenza jew fażi tal-ħajja. Kienx tajba jew inkella inqas tajba. Dan għax kull ġrajja ta' ħajti hija mezz ieħor biex nikber u insir persuna xi ftit aħjar milli kont. Kienet x'kienet il-ġrajja. Għalhekk tajjeb li fit-tmiem kull esperjenza nieqaf u inħares ftit lura u infittex raġuni għalfejn għandi inkun grat għal dak li għaddejt minnu u narbel sew il-lezzjonijiet tal-ħajja li tallimt mill-ġrajja li ġarrabt. Hekk kif is-sena tiġi fit-tmiem tagħha, ħaniqaf ftit u naħseb f'xi esperjenza jew talima tal-ħajja li ksibt matul din is-sena u li ser nibqa' nġor f'qalbi għal ħajti. Ħankun grat waqt li niftakar fil-kliem li nsibu fl-Evanġelju ta' San Ġwan. Ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. U veru li il-qawl Malti jgħid kull bidu għandu it-tmiem, imma bi ftit lob tal-kliem dan il-qawl jista' jgħid ukoll kull tmiem għandu il-bidu. Bidu ġdid. Ħanħares b'kuraġġ lejn il-ġejjini, bit-tama f'qalbi ta' aktar esperjenzi u ġrajiet ġodda u aktar talim tal-ħajja marbuta magħhom. U ħantenni f'qalbi it-twemmin li jien ma nibżax minn għada għax naf x'ġarrabt il-bieraħ u inħobb dak li qed ngħix illum.